L-ewwel ta' Settembru 1939, l-ewwel bombi tal-assi ħażdu l-belt ta' Wielun fil-Polonja biex bekk immarkaw il-bidu tat-tieni gwerra dinjija. Kellhom ikunu 6 snin ta' qaks, ġuħ, tiġrib, mewt u mart. 6 snin ta' instabbiltà ekonomika u mibeda li ħafna jazzardaw jgħidu li għadna nbagħtu l-konsegwenzi tagħhom sal-lum. 27 persuna nqatlu kuljum madwar id-dinja bejn Settembru 1939 u Settembru 1945 f'dik li għadha deskritta bħala l-aktar gwerra distruttiva fl-istorja. Il-Ġermanja Nazzista, l-Italja Faxxista u l-Imperu Ġappuniż kienu l-imħuħew l-għenija wara dan il-massakru kontra l-Alleati li fosthom kien hemm ukoll Malta, il-fortizza tal-Imperu Brittaniku fil-Mediterran. Tul il-jum tal-ħadd, mexxejja dinjija kienu l-Polonja biex flimkien ifakru l-ġrajja atroċi li swiet il-ħajja ta' madwar 6 miljun Pollak. Rilevanti ovvjament li wieħed jitgħallem mill-iżbalji kbar li saru dak iż-żmien, mill-ideoloġiji żbaljati li kien hemm, mill-saħħa militari li ma kienx ikkontrollata u li eventwalment ġabet dik il-ħerba kollha li ġabet ġewwa l-Ewropa. Hemm miljuni ta' nies tilfu ħajjithom u fejn sallu ma hemm familji li għadhom ibatu dat-telf. It-talima hija li dan m'għandux qatt jerġa' jiġri. Però bħalma qal il-Viċi President Amerikan fid-diskors tiegħu, il-lezzjoni tkunx veru ma tallimniex. Emozzjonat il-President Ġermaniż Frank-Walter Steinmeier bil-sin pajjiżu u bil-sin Pollak qal: Inbaxxi rasi quddiem il-Pollakki li sfaw vittma tat-tiranija tal-Ġermanja u nitlob skuża. Minnaħa tiegħu, il-President Pollak Andrzej Duda qal li l-Polonja kellha tkun riflessjoni ta' x'tip ta' gwerra kienet se tkun, waħda mingħajr regoli, waħda distruttiva, gwerra totali. 80 sena wara l-Polonja da s'issa titlob kumpens mill-Ġermanja tat-tiġrif li kellha ssofri f'dawk is-snin ta' gwerra u tal-imwiet u t-telf li sofrew il-familji Pollakki. Brabta ma' tfakkira tal-bidu tat-tieni gwerra, aktar tard il-ħadd il-mexxejja dinjija fosthom il-Kanċillier Ġermaniż Angela Merkel u l-Viċi President tal-Istati Uniti Mike Pence mistennija jattendu ċerimonja oħra kommemorattiva fil-kapitali Pollakka Varsavja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.